Dak li 10 snin ilu l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa kien qed jibża li se jiġri f'Malta fil-fatt ġara. L-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna għal dan waqt diskors li għamel waqt ċerimonja fil-Kurja tal-Arċisqof biex jitfakkar l-ewwel anniversarju mill-mewt ta' Monsinjur Arċisqof Giuseppe Merċieqa u kien qed jirreferi għal liġijiet ġodda dwar iż-żwieġ u l-familja li l-Istat Malti daħħal matul is-snin li għaddew u li ġabu magħhom sfidi ġodda. Fl-2007 fl-aħħar omilija li għamel bħala Arċisqof Monsinjur Giuseppe Merċieqa qal li dak kienet jara li l-familja u s-soċjetà Maltija kellhom jgħaddu minn sfidi ġodda. Il-profezija tiegħu, il-kliem tiegħu seħħu mhux biss bl-introduzzjoni tad-divorzju, imma anke wkoll bil-liġijiet ġodda li għamel l-Istat li kif għattin għandhom valur ukoll li jkunu inklużivi imma joħolqu sfida għas-soċjetà Maltija u anke għall-Knisja f'Malta. L-Arċisqof Charles Scicluna spjega x'inhi l-isfida l-ġdida li għandha l-Knisja qudiemha. X'inhi din l-isfida? Li aħna nkomplu nħabbru l-Evanġelju li huwa l-kelma ta' Alla ta' żwieġ li huwa rabta dejjiema u esklusiva bejn raġel u mara miftuħa d-don tal-uliet li jiġu mill-istess koppja, ma fl-istess ħin ma nagħmlu l-ebda ħitan li eskludu nies oħrajn li għandhom għażliet u vokazzjonijiet differenti. U qal li l-liġijiet li għandna għandhom valur ta' inklusività imma l-isfida tagħna hi li ma ddajfux il-vokazzjoni sabiħa ta' żwieġ li bejn l-insara u wkoll sagrament.